Wara li l-Gvern Laburista ħela 6 snin biex iżid ir-raba vapur tal-Gozo Channel, dan wasal it-tnejn u kien milquh mill-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana mal-mol ta' Ċirkewa. Madankollu l-preżentazzjoni saret minn barra bil-medja ma jitħallewx jidħlu li fil-krum qabbat mill-Ministeru nnifsu biex jinġibdu l-filmati li jridu. Dan il-vapur li kien tħabbar ftit jiem qabel l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju mill-ewwel qajjem kontroversja meta l-kellim tal-Oppożizzjoni għal-Għawdex Chris Said kien żvela li dan il-vapur għandu 32 sena. Dan meta l-età medja tal-vapuri li jintużaw fl-Italja u l-Greċja ita bejn 11 u 20 sena. Iżda minkejja preżentazzjoni b'ħafna dettalji tekniċi dwar il-vapur, il-Ministru Ġustin Karwana ma qalet xejn dwar dan il-fatt. U mistoqsija minn Net News għaliex l-Awċin mhux se jkunu qed igawdu minn vapur ġdid bħal dawk li kien ħallas biex inbnew Gvern Nazzjonalista iġabet l-iskuża li ma ċanna tarzna. Dan minkejja li kieku ħadem bil-għaqal, il-Gvern preżenti kellu biżżejjed żmien jixtri vapur ġdid minn kwalunkwe tarzna oħra u jasal fi żmien. Żamm li l-Gvern milli tagħmlu milli jinħoloq vapur ġdid bħalma kien seħħ fil-każijiet tal-vapuri l-oħrajn fil-passat. Ifhem it-tarzna ma diġ tagħna issa. Il-Ministru għal-Għawdex naqset milli tirrepeti dak li diġà ngħad fis-stqarrija tal-Gvern stess, jiġifieri li l-vapur se jitħaddem mill-barranin b'messaġġ ċar ta' sfiduċja fil-ħaddiema tal-Gozo Channel. Minflok infexxet f'attakki partiġani u qalet li gvernijiet nazzjonalisti ma kellhomx viżjoni għal-Għawdex. Żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti ġifi taħt ministri differenti, qatt ma kien hemm il-foresight li ppjanaw għal-qudiem. Naqset ukoll milli tajt il-verità dwar il-mod kif kienu jinġibu dawn il-vapuri. Dan kif il-Ministru Ġustin Karwana allegat li l-Gvern Nazzjonalista ma kienx iħallas għal-vapuri l-ġodda li kien jixtri. Billi Gvern Nazzjonalista ben għal-vapuri daw baqgħu ma tħallsu qatt. Ġifieri tajjeb li tmur tordna u ma tħallas. Isek mort is-supermarket għamil ċirja u l-kont ma ħallastux. F'kummenti lil Net News il-kellim tal-Oppożizzjoni għal-Għawdex Chris Said ċaħad din l-allegazzjoni u qal li x-xiri ta' vapuri ġodda minn Gvern Nazzjonalista kien parti mill-investiment għal-Għawdex u l-Awċin. Dan meta l-akbar investiment f'din il-gżira sar fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Minnaħa l-oħra tenna li llum qed naraw li anke f'dan il-każ Għawdex u l-Awċin huma meqjusa tat-tieni klassi mill-Gvern ta' Joseph Muscat.